F'dawn l-aħħar 10 snin ta' ħidma f'Malta tal-King's Trust International Achievements, 2450 student u studenta f'pajjiżna kisbu livelli differenti ta' kwalifikazzjonijiet li jenuhom biex isibu ruhom fis-suq tax-xogħol. F'konferenza tal-aħbarijiet l-uffiċjal edukattiv Morina Morozo qalet li din l-inizjattiva tiftaħ ħafna bibien għall-istudenti. Qalet li permezz tal-programm Achieve dawn l-10 snin tħarġu 3200 student b'61 skola jipparteċipaw f'dan il-programm fil-waqt li 300 edukatur ingħataw it-taħriġ meħtieġ. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima faħħar lill edukaturi tal-li taw l-opportunità li kull student u studenta jilħu l-miri tagħhom permezz ta' dan il-programm. Qali li lan li jingħata edukazzjoni sieħa lit-tfal irnexxiet bis-saħħa ta' dawn l-opportunitajiet. Għaċ-ċelebrazzjoni li tmexxiet mill-kap eżekuttiv tal-HSBC Jeffrey Fitch attendew diversi kapijiet ta' kulleġġi u skejjel, edukaturi u bosta rappreżentanti minn għaqdiet mhux governattivi. King's Trust International Achievements kienet imwaqfa fl-2015 minn Carlo, dak iż-żmien magħrufa bħala l-Prince Trust International u topera f'20 pajjiż mifruxin fil-Karibew, l-Asja, l-Afrika, il-Vant Nofsani u l-Ewropa.